Il-ħobża tradizzjonali Maltija, il-qaq tal-għasel u l-biskutini tar-raħal se jkunu biss parti żgħira mill-11 edizzjoni tal-attività Lejl f'Kasal Fornaro nhar is-Sibt li ġej. Attività li se tara lil ħalqormi għati l-ħajja lill-kultura f'lejl li mibni fuq is-suċċessi ta' snin preċedenti jiggarantixxi ħarġa l-familja kollha mill-isbaħ. Lejl f'Kasal Fornaro hija attività li tesponi l-kultura, it-tradizzjonijiet u l-folklor ormi li jinkludi l-fran tradizzjonali li din il-belt tant hija magħrufa għalihom. Fost l-attrazzjonijiet ewlenin fl-edizzjoni ta' din is-sena hemm numru ta' kunċerti live, esibizzjonijiet, fran miftuħa għal pubbliku, għana tradizzjonali, shelters ta' tieni gwerra dinjija u falkunerija. Biex jekk m'għandekx pjanijiet għas-Sibt, ikkunsidra Lejl f'Kasal Fornaro li mis-seba' ta' filgħaxija l-qudiem se toffri atmosfera unika f'belt li tingħata iżjed ħajja b'tiżjin artistiku, xemat u għodod tradizzjonali.